Il-ġurnata tajba. Il-ġurnata tajba. Il-lejl it-tajjeb. Il-lejl it-tajjeb. Il-lejl it-tajjeb u oħlom sabiħ. Il-lejl it-tajjeb u oħlom sabiħ. Narak iktar tard. Narak iktar tard. Narak dalwaqt. Narak dalwaqt. Narak għada. Narak għada. Ciao. Ciao. Il-vjaġġ it-tajjeb. Il-vjaġġ it-tajjeb. Se jkolli mmur. Se jkolli mmur. Daqt nerġa' nkun hawn. Daqt nerġa' nkun hawn.